Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Il-grupp parlamentari tal-Partit Laburista prova b'mod unanimu lill-avukatu deputata Laburista Naomi Kakkija bħala whip tal-grupp parlamentari dan tħabbar fi stqarrija mill-Partit Laburista wara laqgħa tal-istess grupp parlamentari Laburista. Intqal li Kakkija ilha membru parlamentari minn wara l-elezzjoni ta' Marzu tal-2022 u serviet fil-Partit Laburista f'diversi ruoli oħrajn fosthom bħala President tal-Forum Żgħażagħ Laburisti. Il-Partit Laburista qal li fir-rwol il-ġdid tagħha Kakkija se tkun ukoll membru tal-amministrazzjoni tal-Partit Laburista. Il-Prim Ministru Robert Abela kummenta kif din il-ħatra hija xhieda oħra ta' tiġdid fil-Partit Laburista. Dr. Abela sostna li jemmen ħafna fil-ħiliet taż-żgħażagħ fejn hemm taħlita ta' esperjenza u anke ta' nies li ilhom fil-politika għal numru ta' snin minkejja li għadhom żgħażagħ. Wara li tħabbar dan One News ħal-kumment tal-whip il-ġdid tal-Partit Laburista. Għanna grupp parlamentari li huwa b'saħħtu ħafna, grupp divers, grupp li għandu ħafna ħiliet differenti u fl-aħħar mill-aħħar għandna deputati kollha lesti biex jibqgħu jagħtu kontribut tagħhom għat-tmexxija ta' dan il-pajjiż. Konxja li għandna ħafna sfidi qudiemna wkoll ħad tkun sena partikolari ħafna fil-Parlament. Għandna wkoll is-sfida li nibqgħu naġġornaw il-proċessi parlamentari biex jagħmlu tajjeb għaż-żminijiet tal-lum.